Xi fisser l-abjad għalik? Bjuda iktar mill-ktieb huwa proġett multidixxiplinarju tal-Jen Ellul, Ġola Kassar u Kenneth Sakko, iffinanzjat mill-Aġenzija Żgħażagħ. Huwa ktieb eċċentriku le tal-inqas għall-kamp letterarju Malti fis-sens li jista' jitqies bħala ktieb artistiku. Il-ktieb mhuwiex ktieb lanqas, bażikament kaxxa, biss ta' ġofija jagħmel minn kollox biex joħroġ mill-konfini tagħha u jirnexxielu u kif. Il-kreattività tfur minn ġofija. Bjuda jinkludi ktejjeb b'essej dwar it-tema ċentrali u ambizzjuża tal-proġett, l-abjad, miktub minn Jen Ellul bħal poeżiji. L-essej huwa wieħed awtoriflessiv, studju profond dwar l-abjad, dwar artisti viżivi li għamlu użu minnu u dwar studjużi kittieba u poeti barranin u Maltin li kitbu dwar l-abjad jew aħjar l-abjad. Il-poeżiji huma wkoll akkumpanjati b'ritratti u bil-kodiċi QR għall-mużika. Mhux biss, kull poeżija tradotta għall-Ingliż. Allura min bħali iħobb iż-żewġ lingwi dan il-ktieb iservi ta' eżerċizzju fit-traduzzjoni. Li Bjuda reġa' fakkarni dak li kont insejt dwar l-abjad u ovvjament għallimni ħwejjeġ ġodda dwaru u ħafna aktar. Wara li qrajtu ħassejtni mibdul, biss fil-każ ta' Bjuda il-ktieb inbidel miegħi. Dan il-video ġie miġġub lilek mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Skopri xi jħobbu jaqraw l-illustraturi, awturi, tradutturi u pubblikaturi Maltin. Hemm ħafna x'tiskopri hemm barra.